Pazjenti jistennew 12-il siegħa, professjonisti merqin fix-xogħol, nuqqas ta' spazju u sodot. Dan huwa dak illi jikkaratterizza d-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, dipartiment li jinsab kompletament arbubteħ. Dan kollu ħareġ fl-editorjal tal-Malta Today bid-Dipartiment tal-Emerġenza jiġi diskritt bħala mifluġ. L-editur saħaq li matul dawn l-aħħar 10 snin, il-Gvern Laburista naqas totalment milli jinvesti fl-isptar prinċipali ta' pajjiżna għaliex kien medi biss fid-dil fraudolenti ma' Vital Stewart u issa l-Isptar Mater Dei qed jikkollassa taħt iż-żieda eċċessiva fil-popolazzjoni u iż-żieda sostanzjali ta' każijiet tal-COVID. Fl-editorjal ħareġ illi l-isptar sa faqar kubteħ minn qabel iż-żieda fil-każijiet tal-COVID tal-minħabba nuqqas ta' sodot li għandu l-Isptar Mater Dei. Sitwazzjoni li tigrava aktar ma jmur anka minħabba l-fatt li Mater Dei jilqa' pazjenti li jkunu fi kriżi soċjali u li ma jkollhomx bżonn assessjar mediku. Dawn il-pazjenti jinkludu anka anzjani li jitlu għal kura medika u wara li jiġu riabilitati ikollhom jistennew xhur sħaħ sabiex imorru f'dar tal-anzjani għaliex lanqas f'dawk ma hemm post. L-editur sostna li fid-daw ta' dan il-kollas fl-isptar il-pazjenti qed jitħallew sa anka 12-il siegħa jistennew fl-emerġenza sabiex jarhom tabib. Intant fl-editorjal intqal li huma tkellmu mal-Ministeru tas-Saħħa illi tenna li jingħataw direzzjonijiet sabiex issir tibdil fl-assessjar u l-moviment tal-pazjenti li jmorru Mater Dei bilan li jnaqqas il-ħinijiet ta' stennija. Bid-direzzjonijiet ikunu għal professjonisti li jkollhom l-ewwel kuntatt mal-pazjent u dawk li jieħdu l-ewwel deċiżjonijiet fil-kura tal-pazjent. L-editur qal li l-Gvern issa qed idur fuq is-settur privat sabiex jipprova jnaqqas il-ħinijiet ta' stennija fl-emerġenza u għalhekk se tkun qed issir talba sabiex is-settur privat u dak ta' kura primarja jagħti daqqatit. Fl-editorjal ġie spjegat ukoll dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista, ċoe li jiżida fil-popolazzjoni issa qed tħalli toqgħod kbir fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza, dan fil-waqt li n-nuqqas ta' pjanar ta' Gvern Laburista qed iwassal għal kollas totali ta' dan is-settur.